Il-program tagħna qed magical din ġimgħa jkompli u issa meta niġu komdi fuq din naħa drejtu tajjeb aħna li konna l-mistiedna magħna, mhux vera? Ekku, wi għandna magħna llum wieħed mill-membri tal-grupp No Snow No Alps. Nafuħ ħafna ġifieri kemm darba ġie waqt il-programm tar-radio u television. Nick Morales, kif inti? Tajjeb ħafna, grazzi tal-istadina. Min qadda aħna dejjem nuddu pjaċirek, naraw persuni bħalek illi il-solo career tiegħek mhux l-unika ħaġa li tagħmel fil-mużika, ma għandek ħafna iktar affarijiet li. Kont se ngħidlek people differenti fil-verità. Ija, ħafna. Tajjeb, ma NoSnowNo Alps għamiltu comeback nista' ngħidu wara nuqqas ta' kemm ħames snin? Isu ħames snin. U kellna trekker fil-fatt anke ħana fuq Magic ninkluduha ħafna. X'kien li rġajtu hekk tajtu ħajja wara kollox lill-band? Il-band qatt ma spiċċat konna minna 10-year anniversary show u dek ħadinna ħafna ħin u kien show kbir. U mbagħad wara jsu ma nafx baqajna ħadna pos forsi naqra twil mhux ħażin. Imma f'dak iż-żmien għamilna ħafna songwriting, konna tnintaqgħu u niktbu ħafna. U mbagħad isu waqafna naqgħu ġiet il-pandemija u hekk. U ddeċidejna li ma xtaqniex inħalluhom hemmhekk id-diski fimt, kienu vera diski għal qalbna ħafna. U għedna naraw x'ħanagħmlu bażikament u tħanna Temple Studios u nexxinna nirrekordjawhom. U s-sadaq tiġifieri su f'ġimgħa jew ġimgħatej ħa noħorġu l-IP li ħajkun fih ħames tracks. Ġi kontra taħdmu fuq dawn il-ħames tracks, ġi nimmaġna. Waħda minnhom li ġaħar ġej. Waħda minnhom ġaħar. Eżatt, find another way. Fidan naħseb kun tiktbu iktar u x'nimmaġna jkun hemm ħafna idejat li hum bas l-aħħar mill-aħħar waslu għal dawk il-ħamsa li fil-fatt jagħmlu fl-IP. Eżatt, kien hemm diski oħra li ovvjament ma waslux sal-punt tal-istudio jiġifieri. Imma ħassejna li dawn il-ħames diski kien fihom xi ħaġa speċjali u vera xtaqna noħorġuhom jiġifieri u bħal dejjem nieħdu gost naħdmu ma' David it-Temple Studios u naħseb li ħriġna prodott tajjeb u issa vera looking forward biex noħorġu ħall-pubbliku. Għandi domanda, meta tajdu bħala grupp kontu qegħdin tikdbu? Infatt hekk kont sensa, il-proċess għax grupp differenti minn persuna. X'tagħmlu, ġifieri iddeskrivilna daqsxi kif tkun sitwazzjoni fejn għandek il-membri ta' grupp li jkunu qegħdin jikdbu. Għax il-persuna waħda taf li tefa' ġo kamra, jikteb, jispira ruħu. Imma grupp. Fis-sitwazzjoni tagħna kellna studio ta' Bertrand Mosera. Allura għamilna ħafna żmien ġewwa l-istudio. Ħafna midrabi jew noħroġ idea jien, jew ikollhom idea xi idea ġejjin minn x'imkien ieħor, fimtu u flimkien jiġifieri naqduhom. Ovvjament ikollok studio tgħinek ħafna x'tkun tista' tagħmel il-layers u tipprova dak il-ħin. Eżatt, u terġa' tisma' u allura dik għenitna ħafna biex inkunu nistgħu. Ġifieri il-proċess ta' dan l-IP hekk kien jiġifieri, aħna ġo studio, kulħadd iwaddab l-idejat. Ġi għal-minni t-segwina meta t-najdu tiktep, ġifiri inti tkun qed fil-verità tibni il-kanzunetta biċċa biċċa. Sakemm fl-aħħar mill-aħħar tkun kuntent bil-ħoss kollu li għandek u tejħiva. Mela din semmexxu biha. Eżatt, u l-partijiet u għandek l-A part, B u C part, tipprova taqgħad kollox. Kultant taqbad anke biċċiet minn diski oħrajn u titfaħħom ġo diska oħra. Jiddependi. Dejjem kelli dina. Anki jien kelli kurzita, ovvjament persuna. Persuna wahida tajlek isma' jien nispir eżempju għam min jgħidilna isma' jien nispir ruħ meta kun fil-karozza pereżempju. Minti meta għandek ħafna persuni naf għandek erb iktar minn tnej. Għandek opinjonijiet u importanti li r-relazzjoni tkun tajba u bejnietkom għax hekk le. U jtok bendi li jilkom ftit żmien ukoll mhux ħażin, jiġifieri allura jkun hemm tafu xuxin biżejjed. Issa kważi daħlin naħseb 15-il sena li. Ġifieri kbirtu flimkien prattikament. Kien hemm ħafna line-up changes jiġifieri, imma din line-up naħseb inna 8 snin issa jew xi ħaġa hekk. Baqgħet hemm konsistent il-ħoss tal-band tul is-snin? Insomma, ta' naħseb esperimentajna ħafna. Għal min jafna sew ukoll jaf li aħna ġo album wieħed ma ssibx ħoss wieħed, għandek ħafna stili differenti. Aħna tista' tgħid we're an indie rock band, imma inħobbu nesperimentaw ħafna bir-reggae, ska, anke funk, Motown. Jiġifieri hemm ħafna dawk l-elementi li jitlu. Kemm importanti li tikkolobra żewġ ġeneri jew iżjed flimkien jew tesperimenta bistili differenti. Iżek ma għalla volet kun sibt in-nix tiegħek jew inkella jkollok il-ħoss tiegħek, kemm importanti li tipprova jien naf tesplora u tikkombina. Għalija importanti ħafna x'ovvjament jiena inħossni li għandi bżonn esprimi ruħi ħafna modi.
Ma jiddependi għax fil-music industry ma tantx iħobbu għadek il-ħaġa li tħallat ħafna jekk qed toħroġ album iħobbu ħafna jkollok direction. Jiġifieri aħna tista' tgħid kienet challenge fl-istessin, kien hemm momenti li kienet drawback għax ovvjament forsi tlifna xi opportunità mħabba fija, ma aħna dejjem kif tgħid bl-Ingliż we were true to ourselves. U dejjem għamilna dak li dejjem xtaqna nagħmlu bażikament. Wara kollox huwa proġett bħala band, jiġifieri tħossukom komdi intom bija bħala membri tal-band u din eventwalment tidher fl-ammont ta' snin ilkom flimkien. Eżatt. U ċertament li anke l-fan base tagħkom illi jafu minn huma NoSnowNoAlps u jafu se jistennew minn għandhom. Eżatt, anke jekk mhux konsistenti, ħafna drabi li ma tkunx konsistenti jiena fil-ħoss, xorta waħda tagħmel konsistenti. Eżatt. Ma tkunx konsistent. Kont kif tara, ekku. Dan li pil li ħanoħorġu għandu ħafna iktar direzzjoni ta' stil ġifieri wkoll. Ipprovajna nagħmlu naqra hija xi ħaġa differenti wkoll għalina li żammejna fuq ħoss wieħed. Ipprovajna l-IP. Although ġifieri. U kif tiddeskrivih dal-ħoss bħalma smajna diġà flow. Naħseb hu naqra iktar melodjus u naqra iktar spacey. Għandu ħafna ħsejjes. Ok, interessanti. Isom, eżatt, ma xorta hemm dak il-fil ta' NoSnowNoAlps. Ħafna influenzi indi u hekk jiġifieri. Proġetti apparti li pili semmejtini u forsi se dal-waqt se nisimgħu xi materjal ġdid mill-IP jista' jkun. Eżatt, hemm bħalissa qegħdin nippreparaw għal-launching tal-IP ġifieri u hopefully iktar videos u nisperaw kunċerti wkoll. U s-sajf li ġej nisperaw li jkun ħafna iktar attiv missju fil dawn l-aħħar ġisti. Importanti wkoll qed esponi l-materjal li tkun ħdimt fuq u ovvjament. Eżatt, li qed nippreparaw biex ikunna sajf issa hopefully, fingers crossed, forsi kif konna nafu qabel. Qabel, eżatt. Però nieħdu kwassi li kull minn qed jiġi hawnhekk fil-programm flej l-aħħar tas-sena li ninsabu fiha kulħadd qed jgħid isma' hekk ġejja sena ħjar. Qegħdin nisperaw li tkun sena ħjar li nerġu nara udjenza qudiemna, dik hija vera xi ħaġa li timla, eżatt, li timla b'kuraġġ u tagħti ħarsa aktar interessanti u pożittiva lejn li dak li ġej. L-istess ukoll għandkom kif għandhom bl-LP u forsi music videos oħrajn li ġejjin. Taf ġirdu nsemmu forsi il-membru l-oħrajn tal-band li tajjeb nsemmu. Eżatt, aħna familja kbira, ġifieri kultant anke nkunu disa fuq l-istejġ, imma bħalissa l-mejn qegħdin jiena Nick, Benji fuq id-drums, Bertram fuq bass u keyboards u Sarah fuq vocals u keyboards. Okay. Ma hemm ħafna oħrajn, xi qatt insemm minn kulħadd. Ġifieri kważi kważi huwa proġett li dal-idea tkollha jwassal għal dak li qegħdin nisimgħu fil-fatt ukoll palma smajna tiġi fuq ir-radju. Eżatt. Aħna naħseb illi wasalna biex nagħmlu id-domanda tad-deb. Ta' x'għażiltu, x'kanzunetta għażiltu biex tinterpretaw waqt il-programm. Aħna għażilna kanzunetta ta' band li vera nspirana minn żmien jiġifieri meta bdejna l-band, Bean Growers. Okay. This Year's Love. Alright. Interessanti. U x'kien għażiltu din minn tal-Bean Growers? X'ħaġa partikolari li. Nostalġija forsi din kienet diska li ħarġu mit-tieni album tagħhom. Mu forsi kien dak iż-żmien fejn aħna konna għadna qegħdin nimmaġinaw NoSnow u hekk tipo. Kif ħadd tkun l-ħostana u hekk ġifieri. Tajjeb. Wara Out of Love l-aħħar waħda ta' NoSnowNoAlps issa u mal-estina l-oħra tal-istudio u se nibqgħu fuq l-istess tema kważi kważi. This Year's Love tal-Bean Growers. Came through to me in lovely corduroys. You came through to me, there was no wardrobe. You, I know that frown now of your father. You, no one had asked you to think harder. Kiss everyone.
written could be so soft spoken. You, it's my fault, autumn's come much sooner. You, the countless deaths on your TV now, and bite my tongue, 'cause I'd say anything. Bite my lip, 'cause you'll kiss everyone. I'd say anything, and bite my lip, 'cause you'd kiss everyone, and bite my tongue, 'cause I'd say anything, and bite my lip, 'cause you'd kiss Gina.